Laqda Madonna tal-Grazzja banda San Miguel Falzabbar kummissjonant stħarriġ li jitratta diversi aspetti mill-attivizmu soċjali fil-lokalità bititlu Il-Parteċipazzjoni Soċjali Analiżi f'Belt Ħompex. Dan l-istudju analizza l-parteċipazzjoni ta' residenti u oħrajn fil-volontarjat inkluż fil-festa sal-involviment fil-ħajja pubblika. L-istudju sar mill-istatistiku l-professur Vincent Marmara li spjega il-punti saljenti mir-riżultati miksuba. Ħareġ mod b'saħħtu li nies japprezzaw ix-xogħol li jkun qegħdin jagħmlu l-każini tal-banda. Infatti in-nies jattendu b'ċertu saħħa wkoll għall-festa li tkun qiegħda tiġi organizzata ġo Ħażabbar. Infatti kellna kważi 4 minn kull 5 li qalu jattendu. Marmara wkoll innota iżda kif dan ma jfissirx li dawk li attendu neċessarjament iħossuhom assoċjati ma' xi każin partikolari u bekk ikunu attivi fih. L-istħarriġ li jinvolva 500 persuna ra l-kollaborazzjoni wkoll tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali u bekk inkisbet ukoll informazzjoni importanti dwar l-isfidi soċjali fil-lokalità kif saħaq il-kap eżekuttiv tal-istess entità Alfred Grixti. Konna interessati l-iktar partikolarment fuq ir-realtajiet soċjali ta' Ħażabbar li ħorġu minn dan l-istudju. Hemm bażi biex napprofondixxu iktar dak li qegħdin nagħmlu, nifhmu iktar ir-realtà soċjali ta' din il-belt ta' 18,000 fruħ u jiena ċert li iktar il-qudiem nkunu nistgħu ntejbu il-ħidma tagħna u l-preżenza tagħna ġewwa Ħażabbar permezz ta' dan l-istudju. Fil-fatt mill-istħarriġ jirriżulta li l-isfidi ewlenin tal-lokal huma marbuta ma' saħħa mentali b'16%, segwiti minn problemi marbuta ma' droga, problemi finanzjari u problemi ta' impjieg. Grixti nota kif għalkemm in-numri huma żgħar ħafna l-FSWS impenjata li ttejjeb il-ħidma li ssir fil-lokalità. Il-President tal-Laqda Madonna tal-Grazzja banda San Miguel Quintin Xerri innota kif din l-inizjattiva l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'xi lokalità f'pajjiżna. Allura issa permezz ta' dan l-istudju għandna stampa reali u aktar ċara ta' kif aħna nistgħu naġixxu għalli ġej. Allura bekk inkunu nistgħu nfasslu x-xogħol u l-ħidma tagħna fil-futur qarib. Allura nixtieq nirringrazzja wkoll il-Fondazzjoni għall-Ħarsien Soċjali li tagħti is-sem tagħha f'dan l-istħarriġ mill-lat soċjali biex aħna mhux biss nitkellmu dwar il-parteċipazzjoni fil-festa, iżda nifhmu wkoll is-sem tagħna soċjali fil-lokalità.